Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza u kif wetkom il-ġimgħa li għaddiet għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Programmi naqra leġġeri li jġibulna tbissima daħqa l-emmulaw għaliex dawn huma żminijiet fejn għandna bżonn nitqu iktar, nifirħu iktar u ma neħdux il-ħajja daqshekk bis-serjetà iżejjed xi kultant. Ngħid għalija wkoll dan din, nirna tal-li ma jien ukoll. Miegħi llum fl-istudju għandi 4 personalitajiet oħra, għandi lil Ron mill-programm Show, għandi lil Tanja Piżani li issa tafuha bħala tigra fuq it-TikTok, għandi lil Attriċi li għandha snin twal ta' esperjenza anke f'diversi films, issa mbagħad nitkellmu, lil Teresa Gawci, kif ukoll il-Father Colin illi m'għandu bżonn nebda kif jgħidu, ebda bżonn ta' introduzzjoni. Kollha karattri li huma ħelwin u jiena xtaqt lillum forsi nidħol f'xi esperjenzi li huma tad-daħ, esperjenzi li jkunu għaddew meta nkunu live pereżempju, jew meta nirrekordjaw xorta jiġru ħafna affarijiet, però jien persuna minn daw kollha li iddaħħaqni anke jekk ma jkunx fuq il-palk, anke jekk ma jkunx qed jippreżenta, bid-daħqa tiegħu biss nitħaq u tkun daħqa vera. Ron, għalik qed ngħid, jien inti ddaħħaqni anke ma titkellimx. Imma kemm taq daħqa tajba issa. Għax qalu li l-istorja vera tajba u vera tħaq. Tant ħadd daqqa li kważi stordej. Jiena kont qed nibsa tgħidilna. Bussa ngħidilek. Did-daħqa hija naturali, jew mhux irreċtata. Dik id-daħqa tiegħek, imma inti fil-programm Show titħaq ħafna. Naturali. Jiena l-iktar waħda li kont ħadd niftakar meta tfajthom isa burger kulħadd fuq xulxin u bdejt nimmaġina kieku jien parti minnha kieku kontu tmorru kollha l-isptar ngħidlek. Naraw klipp minn ħafna ta' umoristiċi mill-programm Show. Naraw programm hawn klipp żgħira mill-programm Show ta' Ron. Silenzju. Vera tajba kienet dik. Dik veru lejli l-elezzjoni tal-MPs tas-sena l-oħra. Dis-sena. Dis-sena, sorry. Le, sena l-oħra, skużani, issa nibdew, issa jannar. Għaxin ukoll nitexka minn domin ħawwa, ġifieri issa sakemm qed nidra 2025 jannar kollu. Tiddawar il-sena kollu. U allura konna minna anteprima li l-lum jum is-silenzju. Tajba kienet imma. Grazzi. Le, tajba. Mux ħana ħirġbija jena dik. Imma l-idejat, ġuri kif ħafna atturi. Ġibtu wieħed veru umli. Imma ġibt li wieħed mill-favoriti għax vera nitħaq meta nkun Father Colin vera nitħu. Vera jdaħħaqni ħafna. Ma issa naraw, jekk tħof ta' id-daħqa. Tifalix nammirah jien Ron u minnu bħalu li kapaċi jiena kollu nisma' bi-problemi tan-nies u nipprova ngħin. Imma jiena xilhom iddaħħu n-nies anke f'momenti iktar diffiċli. Veru proset Ron lilek u l-familja tal-grupp tiegħek kollha. Ċajt nadif, m'għandux għalfejn ikun daqshekk. Ekku, u tista' titħab ċajt nadif u fil-fatt kreattiv. ċajt għalina kienet. Smajt enti ċajt. Le, ma tax konta da li prepara, ma ħanitlob repetizzjoni jena wara l-programm. Suppositorji involuti. Suppositorji involuti. Għax titħaq Tanja. Isma Tanja vera għatli xaħġa vera sabiħa. U naħseb li anka, sorry, bislek fin-nos. Bżax. Ma anka naħseb anka fuq vera jiena bla ma nkun naf namela, għax għad li meta ma nkunx 100% tipo jkolli ħar jinnaf. Għadwej. Mux ek, tipo ma tkunx kontenta 100%, tuża TikToks li tagħmeli biex kważi terapija li biex tħossok aħjar. Iva, jena fil-fatt Tanja konġibta fl-aħħar tal-iskeda ta' f'Ġunju u veru marret tajjeb. Jiena il insegwija ħafna il-Tanja bdiet minn żmien il-Covid u ħelwax Tanja biex tkun tagħmlu u x'vera Tanja. Najdres xarriek. Eżatt. Nżidek fuq TikTok ma nafx. Eżatt. Naraw klip żgħira ħalli forsi tkunu tafu eżatt x'tagħmel u għandhom ma' ħelwa jisimha Carmen u tkompli magħha veru ħelwa naraw klip ta' Tanja Piżani.
Yo le iba a grabar, pero en baja calidad. Y ella me dijo que no está. Es una maldita loca, una ratatá. Ella lo que quiere es que la ponga en 4K, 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 4K. Yo le quiero dar En 4K, yo le quiero dar en 4K, yo le quiero dar en 4K, yo le quiero dar en 4K. Li niggosta l-iktar Tanja huwa l-ommok. Għax kemm għandha żmien Carmen il-mamma? 75. Għandha 75 u tkompli magħha. U jiena naf li tagħmilha b'imħabba għaliex taf il-kawża ta' il-missjoni ta' Tanja la biex taqla l-flus, la biex issir popolari, imma biex tferraħ in-nies u xek. L-Odissija żmien. Taddisi għazmin imma fl-istess ħin tal-limt t-editja ftit u bl-idejat u ġvera. Jien fil-bidu laqas bis kont naf x'inhu mobile. U qatt ma fex waħdi hekk dar ngerfex u naqra minn hemm u naqra minn sibtar. U sibtar. Żmien il-Covid isom nibtu ħafna karattri ħelwin li tipo meta konna fl-abbissi vera ferħuna. Grazzi. Ija, u Tanja, onestament, jina kont insegwija u vera ta' jkolli naqra hekk, tkun ġurnata hekk, jien nara lilek fil-fatt. Għanna wkoll il-Tereza, inti marbuta mal-komiku, marbuta ma' mas-serjetà, jekk tittamel karattru li bih forsi tbikkina tkun tajba ħafna, imma mbagħad jekk tiddaħħaq ukoll, però ħafna nies ma jafux kemm tieħu sem films kbar li jiġu f'Malta, per eżempju, ħadsem fi Gladiator 2, ma nafx hekk x'ħadx fil-1, imma kien hemm ħafna film. Li huma l-films u nixtieq ir-reġija wkoll ittella ritratti. Li huma l-films li ħadsem fihom. Ma noddhomx ta' u kelli partijiet extras, parti mill-extra u li tallimt ħafna fihom għaliex tinnota kull dettall li jagħmlu. Xejn għandumu ġurnata ma l-budget tagħhom huwa enormi mhux bħal-budget aħna meta niffilmjaw il-Malti din din jiġu wieħed wara l-ieħor dak Gladiators kont Mhux dajja Gladiator li kien hemm qabel. Travvanzat. Ħamza fuq Gladiator. Sinjura kont. Mela il-Mejtel Emperor kont. Dak ma kellix parlant. Pero kelli film soħrajn li kelli parlant, kelli wieħed minnhom Fort Ross li tkellem bl-Spanjol u jien Spanjol ma kont studjajtu, pero r-raġel tiegħi jaf ħafna Spanjol u għal daqsan kien kitib li l-iskript kollu phonetically. Allora, kont riċta tajba dik il-parti u niftakar id-direttur meta ippreżentawni l-direttur assajnja waħda miegħi biex tgħallimni minn għalija l-Ispanjol kif għandi nippronunzjaw u xin bdejt ngħidi l-lines. Għartlu din m'għandix għalfejn noqgħod magħha. Għax kont preparata. Nkun preparata. Ġieli ġratlek xi ħaġa hekk tad-daħ waqt xi film jew nkella waqt waħda mis-serje li għadek għaddejja biha ta' Gerit. Jien naf ġieli tinsa l-lines pereżempju u titgerfex. Ħana li kien nistudja ħafna. Jien immur preparata ħafna. Jien m'hemmx ħella ta' ħin miegħi. Ejja preparata għax jien għalija waste of time li tiġi ma tkunx taf il-linji. Jien mhux li tistudja l-linji, il-linji dawk insihom, idħol fil-karattru ta' dak li jkun. U bat il-klim il-parlant joħroġ waħdu. Ġifieri tbiddel l-iskript waqt tkun. Le, ma biddirx, jiena fidila ħafna mal-iskript, din ħatta dik Napoleon dak ir-ritratt. U koll kelli parti dik hemmhekk qiegħda jiena fuq id-direttur għalli issa titla ħatoħroġ mill-ħabs għalli titturini l-entużjażmu. U fil-Maw Malta wkoll kien dan. Dak Malta, iva. Kont il-ħabs ġifieri? Kont il-ħabs fi żmien fil-film, mhux. U kien kontent ħafna b'dik ix-xena li għamilt għax imbagħad ħriġt lajt il-katnazz u bdejt niġri u najjat u nwerżaq għaspeċi mbagħad xinħriġna mill-ħabs, speċi qedlu I'm blinking issa dak
tkun ilek. Però mara attiva ħafna timmaġina. Inti kif tlaħħaq attriċi u kulħadd jaf anke Ron jaf għax ħasem ukoll f'diversi drama. Fiex ħdimt? Ħdimna ma' ta' Ġew Friġġieri, ħdimna kemm il-wieħed il-Manuel. Nsejt kienu jien naf li tal-Prof Friġġieri kollha ħdimt fihom kollha. U min għandu ħatta dik li ma nbiddilx l-iskript minn għand Profs Friġġieri. Għaliex hu jażel il-kelma mirquma eżatt għall-iskript u għalfejn jiena ċuċ bħali biex ngħidlek għandi nbiddillu l-kelma meta hu għażel u stinka biex jagħmel l-iskript kif suppost. Imma ma nafx kif tlaħħaq ġifieri radio tmur tirrex nafu sew li meta tkun involut f'serja televiżiva llum bħalissa daf ta' Gerid. Hemm sija attwal normalment il-ħadd u xek. Trid tagħmel prioritajiet u xejn. Imma involuta f'ħal arawra x'issa dik għalmitni l-kelma ħal arawra. Dik darba meta ta' gargur għalt le ħal arawra u ħabba fiha ma ngħidix. Aħna arawrin ngħidu li aħna. Arawrin u gburija ħal arawra. Le għaliex gburija għal-fatt li ftit baqa' bħali u bħal-raġel l-antenati tagħna. Ma l-raġel minn hemm ukoll. L-antenati tagħna huma kollha arawrin. Alla jien inħoss li dik il-ħamrija li meta hawnhekk dax film kien allura. Modu. Tant għamilt film sinsejt inti. Insejthom. Ħammorru naqra Fader Colin. Picasso qed jgħid id-direttur. Picasso, iva. Ta' kemm jaf id-direttur. Fader Colin. Fader Colin. Picasso dak hemmhekk konna għajtu fiha. Allura kien bartu u kesħammens, tagħmel ix-xena tiegħek, jiġu eżatt pronti hemm il-batru barra warajja bajda. Isaħnuk mal-ewwel, tinża tagħmel ix-xena. Istra. Fader Colin Però jien toqgħodni wkoll ġieli fil-5 ta' filgħodu biex niqawwek biex nagħmlu programm Sbieħ-il-ħadd. U veru ikun tajjeb. Imma intik il-kafe fadi. Ukoll, Għalhekk tiġi. bla sokkor. Mela, Fader Colin, inti wkoll inti m'għandekx kwiet jgħidu, jrak narak, m'għandekx kwiet, kollu għaddej. Dejjem tara x'ħad tivvinta, ma tivvinta tajjeb, b'mod tajjeb. Kieku jkolli ngħidlek wieħed mill-isbaħ episodji li kellek f'ħajtek. Naħseb jekk going back memory. Naħseb meta sirt Assis. Inni 50 sena Assis. Konna 50 saċerdot ordinati fl-imkien għal 50 sena tal-isqof bħala isqof ta' Malta. Xi naħseb kien ir-rekord illum is-seminarju ftit jidħlu. Ekku, l-vokazzjonijiet kollha. Imma kien moment, ovvjament aħna minna 8 snin nistudjaw il-seminarju, l-università, 5 snin u żmien twil ħafna. U tidħol żagħżugħ u tispiċċa raġel. Għanna d-retratt imma, meta l-tqajt mal-Papa Franġisku. Għaliex il-qajtu b'mod isek ilek tafu isek wow, ġow. Le, ma kienet ħelwa, u għat jitħaq, ħafna. U għandi diversi shots li ħaddu l-Vatikan. Ħana ħudax, kien hemm ħafna sbieħ. U taf kemm inħobbu dal-Papa. Għax qed tiġi ħafna tibdil fil-Knisja u tant qed tiġi propożizzjoni minn nies li inqas tobsor. Minn ġewwa stess. Imma huwa Ġeżwita intelligentissimu u diġà għandu pjanijiet biex anke meta imut u l-bambini se jagħlu. Il-ħidma kbira li jagħmel u riformi kbar li qed jagħmel jitkomplew. Għax hawn min fil-Knisja stess jitolbu biex imut ħalli riformi jifqu u l-Papa l-ħin kollu jitkellem dwar il-mod kif nittrattaw in-nies, kif inħobbuhom, kif il-qrar m'għandux ikun chamber of torture. L-axħar li tkellem dwar il-qrar kienet anke meta jiġi wieħed ma tifhmuhx x'qed jgħid. Aħfrulu kollox, dejjem aħfru. Ġesu Alla jaf x'qal. U jien ikolli ħafna okkażjonijiet hekk għax niltaqma ħafna nies li x'imdejtu ma jisimgħux tajjeb jew ma jafux jispjegaw tajjeb.
untihom la Mela, soluzzjoni. Fader Colin, inti tiltaqa' ma' ħafna nies, kontettajt tisma' ħafna problemi wkoll, ovvjament dak li jkun jiġi jiftaħ qalbu miegħek biex jitfarraġ, biex jitwennes, forsi parir tajjeb. Kien hemm xi episodju naqra umoristiku hekk li ġralek u matul din il-karriera. Jiena nħobb nom. U darba minnu, ġili mmorru nomu grupp ta' saċerdoti ħdejn il-vapur ta' Għawdex. Il-bot ħadd ma jafna. U għos. Ġifieri ċirkewa. ċirkewa. Issa mmorru naqra. ċirkewa. U għat nżajt u bdejt nom il-barra ġi. U nara xaħat ġej warajja. Għalli, Fader Colin. Għatlu għajdi ġbin. Għalli important Illi narak minn mweta wasalt, rejtek biddel, rejtek nizel, bħajċe. U ħalartu f'nofs ta' baħar Mediterran. Għalik il-mora ħaddak minn għalik, Kif? U ma ċamilt. Teċa la soluzzjoni, u. Nħasel vera. Unħasel vera. Għajt mistaġeb ta' bil ma konċet nistennija. Araw lek, di kont f'qajtni. Mela nifsuk ta' soru fl-istrina ta' Sisterekt. Kem xerqitlek, veru, kont ħelu. Ta' sil soru, rejt? 50 sena ilu. Ma kelli vokazzjoni li si soru. Imma ma nafx għalfej, meta jkunaw daw il-films li għamlu l-istess jek ta' d-daħ. Vera narak toqodlok dik il-parti xerqitlek. U vera tħat. Vera tħat. Ma kien bittutu u kol. Tox fakkarni. Għalba minnu. Għallu li biex nisfen il-tutu. U da tutu biex nidħol fih jien kien zaħirek. Kanna nobtuq xaħġa. U ma nafx kien jider. U barra nisfen u da. Fl-axħar pari għamil tek. Madonna ma narax li l-lisqa fuq d-dini. Għallu, eccellenza for a good cause. ċerti d-dinajtu. Tajba, tadi. Għal-klini. Issa unnek xkontet tamel, għax għandek ta' ritratti mux ħasib dak il-kappell. Nik Nsejtu kon parti ma' nis bibżonni speċjali. Proset. Jina darba fis-sena almenu imur parti magħhom daw. Proset. U kull nar ta' 3 darbit fil-ġimgħa imur nżur l-anzjani u nagħmlu parti u d-disa tkun veru lively. Ma rridx ngħid tkun show, imma tkun rib show, ġifieri ikunu daw imur vivan, iżjed minn design anzjan hemmhekk u darba minnhom il-bist ta' xejik u ġib żewġ tfajliet miegħi xik, kollha ta' 90 sena, all right? U mandunawx li jiena għax il-bist veru tajjeb u bdejt nżurhom u għattilhom kemm ħattuni jiġmla biex nbeħħilkom dawn in-nisa. Kienu nisa tal-moviment tal-Raxida. U għemmek kienet waħda mill-okkażjonijiet fejn nagħmlu festa lil minnu fil-bżonn. Meta tkun fuq il-pulptu tagħmel l-omelija, jiena naf kemm titkellem mill-qalb, dak il-ħin xeġġi f'moħħok għax inti taf li ċertu nies tittanimhom biex jibqgħu jiġu l-quddiesa, fis-sens li tittihom il-ħajja mhux ċertu kliem b'monotonija, inti x'tagħmel dak il-ħin x'timmaġina biex inti hemmhekk meta tkun qiegħed hemm fuq il-pulptu biex in-nies jirċevuk, jieħdu pjaċir u jieħdu t-talima wkoll. L-ewwel nit li tnieħu pjaċir jiena, bl-omelija li nagħmel li tnieħu gost jien. U once li jiena nkun konvint minn dak li qed ngħid, għax nipprova ngħixu, mhux nipprova nistudjah, nipprova ngħixu u diffiċli tgħix il-Vanġelu, għalija veru diffiċli. Għandna nagħmlu 3 voti bħalma jipprova jgħixhom il-ħabib tagħna Ron, il-vot tal-kastità, tal-povertà u povertà, kastità u obbedjenza. Tajdli li ma l-iktar wieħed diffiċli għalija 3 ma diffiċli u tkun ġeżwita tagħmel ir-raba vot li tkun obbedjenti għall-Papa. Il-Papa jista' jgħidlek inti Ron ġeżwita minn Malta jitlaq lejn l-Afrika u tgħidlu iva għax dak il-vot tal-obbedjenza xi jfisser. Imma il-virtujiet kollha nsejbhom diffiċli, ġifieri
meta jiġi xi ħadd jgħidli father qed insib dil-virtu diffiċli, ngħidlu welcome to the club. Jiena bħalu u għar minnu x'imdaqqiet. L-importanti li terġa' tibda, mhux li taqa' naqgħu nerġa' nibda. U hawnhekk qabel ma nkomplu mal-Arċisqof Paolo Cremona, bniedem jiena wkoll dak ir-raġel veru għandi stima leh. Inti tħobbu wkoll. Ġen ħafna. U huwa għandu il-ħabib tiegħu George Frendo li qazzu flimkien, saru Dominikani flimkien, saru provinċjali flimkien. Wieħed imbagħad spiċċa l-Albanija. Kienu jgħidu li kien ħajsir isqof ta' Malta, imma kien diffiċli biex jitlaq mill-Albanija. U veru daw għax huma ġenwini. Nies veru ġenwini. Mbagħad inti tiltaqa' ma' persuna ġenwina jien li terbaħ li qalbi. Ekku, tispirak ukoll li tkompli bil-missjoni li qed tagħmel. Għax the messenger, if you accept the messenger, you accept his message. Proset. Jekk ma taċċettax il-messenger, għas taċċetta l-messaġġ. Prost, ma għat nkunu serji li rridu u naqra. Isma, dal fej għallilek biex ħabba l-voti u mhux voti. Xom kollha veru. Pero kelli xorti li ġiri nkun miegħu f'attivitajiet soċjali anke li jsiru hawnhekk u vera nitħaq, veru nitħaq. Tipo pat peċi jekk tiqaf tajt ma sibi fadel kollha ma wiċċek u taf li ħajġri xi ħaġa. Imma ma nafx għalfej għallim bat. Imma kieku kollok ċans ta' ħajja oħra. Kieku titħajjerek jien naf tidħol patri u saċerdot. Ir-realtà li naħseb ftit qaħta illi għal ħafna snin jiena kont viċin ħafna l-Karmelitani għax kont ngħix l-Erdili. Interessanti. Kien hemm momenti fejn kien hemm grupp vera ħelu tal-vokazzjonijiet issa fil-Kastej ma ħadmitx illi sħiħa, b'mod sħiħ. Imma hemm bażi li għajowet ħafna lill-Karmelitani. Illi ngħid kieku m'għandi dik il-bażi forsi jinnaf bniedem ftit taħżen għax m'iniex bniedem perfett żgur. Imma u naħseb di ħanajdu diskussjoni. Kelli diskussjoni ftit wara li metet il-mama. U qalli l-insara jisu għandna arma żejda għax aħna nsara illi naffaċċjaw mument ftit diffiċli biftit iktar koraċ, u għanna bdil-arma ħajku ftit eħfef. U naħseb li vera. U bl-istess mod naħseb il-fatt li kelli bażi viċina tal-Karmelitani. Tipo, ikollok ċertu valur. U naħseb dil-bażi tirrifletti fik, għax jiena mhux għax fuċċek, għalkemm inti personalità, li ħafna wkoll. Li ħafna wkoll. U vera napprezzadi fik, ġifieri żomm low profile, m'intix bniedem li tħossok xi ħaġa, u di vera. Ma tħammarni Marija. Ma saw. Tanja, tiħu pjaċir, Tanja. Tisma. Tiħu pjaċir. Tanja, inti naf li inti mara tal-familja, għandek it-tfal u somma TikTok lemmu, TikTok law. Pero inti batejt fil-passat, ħafna batejt fil-program l-aħħar li ġibtek tkellimna fuq kemm tirċievi bullying inti, pero da sabiħ taffrontaħ bit-bissima u tibqa' għaddejja ħadd ma waqqafha. Għajdilna ftit ta' inti ma waqafx. Le, kam darba jdu li għalaq il-comments rġulom minsa. Jow, insib xismu għaw filter bxi bar snin daqsek. Għot nitnellaħ bijom. Iktar ma jgħidu li iktar namel. Ħanejlek Tanja kif Jina Tanja niggustax, jek tqum fil-ħodu. Taħsib xi ħadd toqgħod tagħmel xara. Kif inhi, kif u mis-sodda tagħmel, u x'vera. U meta għandlek ma jkollokx hekk tħoss il-bżonn li tirranġa naqra x'għedt li dakinhar inti. La jiena jgħaddi l-aeroplan minn moħħi u nagħmlu daqshekk. Dika huwa l-karattru tiegħi, jiena ma nħobbx jekk għandi nagħmel xi ħaġa hija xi tajba u ħażina, eżempju, anke affarijiet tal-ħajja.
Kandi namela, ma noqgħodx issa namela. Għax imbagħad ma nagħmelix inkella. U inti ħanalaq il-programm, inti li nammira fik, illi tibqa għaddejja u fil-fatt mindu mort fuq TikTok sirt iktar popolari għatlek tmur il-belt jiġu nies biex jieħdu selfie miegħek u xek. Nbidlet ftit ħajtek. Mbagħad jqogħdu jdejquni, mbagħad naqbad niġbdilhom sieqhom nidilhom 5 euro kull itrat. Tajjeb, Forsi jitilqu. Għax fil-verità mbagħad tkun qed tistħiet, ma fuq TikTok ma tistħix. Mela, nixtieq messaġġ qasir minn għandkom għadda kif bdejna s-sena, ovvjament il-ħajja kif imma rridu noħdu wkoll bid-bissima. Kif qed tagħmel Tanja? Ron, forsi messaġġ minn għandek? Veru, li nittamaw li l-ġranet ikunu dejjem tajbin, ma jkunux fil-verità, ġifieri niftakru li jekk ġi xi perjodu ħażin mhux waħedna żgur, ġifieri kulħadd ta' dejjem xi perjodu li huwa ta' sfida jew ta' diffikultà, ġifieri nkunu ta' spalla għal xulxin iktar u nkunu iktar pożittivi. U ikonna inqas biex inkompli ma inqas hate speech online, ġifieri ngħidu li jekk nista' ngħaddi minn dal-kumment ejja ngħaddu għaliex il-ħajja tkompli. Fader Colin, messaġġ minn għandek tal-aħħar? Dan l-aħħar tas-sena u l-miliet għal ħafna familji kienu għamlu l-ikla tal-miliet u l-aħħar tas-sena, però b'xi ħadd nieqes mill-familja tagħhom. Jina wieħed minnhom kelli l-ħija Tony, nixtieq jitlob lil-Alla u jitlob għalina. U infakkar li daw kollha li għaddew minn xi telfa kemm fi żwieġ tagħhom jew fin-nies li jħobbuhom illi bħalma qal Ron is-segret hu li tgħix il-mument preżent u li jgħod u issa u l-persuna li qiegħda qudiemi. Jekk inħobbok anke d-batijiet li għandi jitbidlu jitrasformaw ruhom ferħ. Proset tassew, grazzi Ron, grazzi Tanja, Tigra, grazzi Teresa Gawci, grazzi Fader Colin, grazzi l-crew fl-studio u dawk fil-kamra tal-kontroll, grazzi l-Lizio Farrugia, direttur, segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u nirringrazzjakom u ħudu ħsieb.